Il-kondizzjonijiet ta' temp tal-aħħar jiem waraw id-dipendenza ta' Għawdex fuq mezzi ta' trasport wieħed illi wassal biex il-gżira Awċija tkun maqtuwa kompletament mill-bqija tad-dinja. Sostni dan il-Kamra tal-Kummerċ Awċija li qed terġa' tinsisti għal link permanenti illi jaqgħad iż-żewġ l-gżejjer. Il-Kamra tal-Kummerċ Awċija spjegat l-effetti ta' dak li seħdin il-ġimgħa fejn minħabba li kien hemm persuni li spiċċaw imblokkati fuq gżira jew boħra spiċċaw intilfu titjiriet u appuntamenti biex bekk għal darboħra, id-diskussjoni tal-Permanent Link saret importanti aktar minn qatt qabel. Il-Kamra appellat sabiex dan il-proġett ikun fuq l-aġenda politika tal-pajjiż bħalma kien hemm imniżżel fl-istrateġija l-iżvilupp reġjonali ta' Għawdex lura fl-2023. Il-Kamra insistiet li l-proġett ta' tiġdid tal-flotta tal-Gozo Channel ma jeskludix il-Permanent Link, anzi dawn għandhom jikkumplementaw lil xulxin. Għalhekk il-Gozo Business Chamber appellat sabiex din id-diskussjoni illi diġà kien sar ħafna xogħol fuqha terġa' tingħata priorità serja u trasparenti. Filwaqt il-Kamra faħret il-ħidma tal-Pulizija, ħadma tal-Gozo Channel, tal-Protezzjoni Ċivili u uffiċjali pubbliċi oħrajn illi xorta waħda ħadmu fl-qel tal-maltempata huma saħqu illi tali proġett huwa bżonjus sabiex l-Awċin ma jispiċċawx maqtugħajn mill-bqija tad-dinja bilan illi jkollna Għawdex aktar reżiljenti.